Stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li għall-ewwel darba r-rata ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol telet għal aktar minn 71%. In-nies jaħdmu sal-aħħar ta' Marzu illi għadda kienu jgħoddu għal ftit aktar minn 217,000 li jirrappreżentaw aktar minn nofs il-popolazzjoni tal-Maltin u l-Awċin li għandhom aktar minn 15-il sena. Il-persuni meqjusa bla xogħol kienu jgħoddu kważi 9,900 jew 2.5% tal-popolazzjoni li se taħdem. Iċ-ċifri tal-Labour Force Survey juru wkoll li bis-saħħa tal-inċentivi li daħħal il-Gvern bħal dik ta' Child Care b'xejn għal kulħadd, id-distak bejn in-numru ta' ħaddiema rġiel u nisa fis-suq tax-xogħol qed tkompli jonqos u issa niżel għal 22.6%. Mill-istħarriġ irriżultaw wkoll li sal-aħħar ta' Marzu kważi 187,000 kellhom impjeg full-time waqt li aktar minn 30,000 kellhom impjeg part-time. Joħroġ ukoll li l-ħaddiema full-time bħala medja jaħdmu ġimgħa xogħol ta' ftit aktar minn 41 siegħa, filwaqt li l-ħaddiema b'impjeg part-time jaħdmu medja ta' ftit aktar minn 23 siegħa fil-ġimgħa. Joħroġ ukoll li bħala medja s-salarji f'Malta komplew jiżdiedu u issa telgħu għal 18,600 euro fis-sena. Is-salarji bħala medja jvarjaw bejn 34,291 euro fis-sena għal managers għal 12,922 euro l ħaddiema b'xogħol bażiku. L-istħarriġ taħarsa wkoll lejn il-livell edukattiv tal-ħaddiema Maltin. Hawnhekk jirriżulta li aktar minn 53% għandhom livell baxx ta' edukazzjoni b'inqas minn 5 ċertifikati fil-livell ordinarju waqt li kważi 30% tal-ħaddiema għandhom edukazzjoni fil-livell terzjarju.